Bejn il-ħamis u l-ġimgħa l-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qiegħed jattendi għall-Kunsill Ewropew fi Brussell. Bħalma jiġri f'okkażjonijiet simili il-Prim Ministru għandu l-prerogattiva mogħtija lilu mill-Kostituzzjoni illi fl-assenza tiegħu jaħtar aġent Prim Ministru. Fl-aħħar snin ħafna drabi l-aġent Prim Ministru fl-assenza ta' Lorenz Gonzi kien ikun Tonio Borg bħala il-Viċi Prim Ministru. Madankollu il-Gvern ilu issa sa minn nofs Novembru mingħajr Viċi Prim Ministru, kariga li tħallit vojta wara li Tonio Borg inħatar Kummissarju Ewropew. Għalhekk meta lejn tmiem il-ġimgħa li għaddiet Lorenz Gonzi għamel jumejn nieqes minn Malta għażel li bħala aġent Prim Ministru jaħtar lill-Ministru Giovanna De Bono. Deċiżjoni illi ma niżlet xejn tajjeb mal-Ministru Tonio Fenech u n-nies qrib tiegħu illi kienu qegħdin jistennew li l-Prim Ministru juża din l-okkażjoni biex jibgħat bil-fatti sinjal ta' fiduċja fil-Ministru tal-Finanzi. Dawk qrib tal-Ministru tal-Finanzi kienu saħansitra qed jistennew illi wara li jikkontesta bla suċċess flimkien ma' Simon Busuttil għal karika ta' Viċi Kap Nazzjonalista, Tonio Fenech almenu jinħatar Viċi Prim Ministru. Dan mhux biss ma ġarax, iżda meta l-Prim Ministru ġie biex jażel aġent Prim Ministru lejn tmiem il-ġimgħa li għaddiet, l-għażla tiegħu ma marritx fuq il-Ministru Fenech. Nies qrib tal-Ministru tal-Finanzi qegħdin jgħidu li Tonio Fenech intuża fi żmien li l-Partit Nazzjonalista rrid jaħtar Viċi Kap miflok Tonio Borg u issa mhux biss intesa' iżda saħansitra qed jiġi umiljat.